Inhajjaj. Xalli dawk li qegħdin jagħmlu id-disa ġimgħat wara xulxin għall-ewwel ġimgħa tax-xahar ikunu qed jikkwistaw il-weda li Ġesu. Amen. Ejjew għalhekk f'dan momenti nafu in-nuqqasijiet tagħna. Min nixtieq sens ta' ndieba mhu speċjali jiena se ninżel għall-kubtejja biex verament nuri l-indiema tiegħi. Tan-nuqqasijiet tiegħi mulej Ġesu. Bil-kliem, bil-ħsieb, bl-emil, nuqqas ta' dmirijieti. Mulej għalla tiegħi jisobija b'qalbi kollha, l-indubijiet tagħti kollha. Jisobija mulej għall-ġenna li tlieftu għall-infern irbaħt. Imma fuq kollox jisobija xi rexxtek u offendejtek li inti kollok tieba u ħadina. Ħobbok mulejja, inħobbok fuq kollox. Illum il-quddiem bil-għajnuna mqatsa ġiegħek ma nidnibx qatqa tiżjed. U l-ammur fej dari nitleb. Iżda naħrab dak kollu li dari waqani fid-dnub. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Flimkien infaħru l-Alla. Glorja l-Alla, fil-għoli ta' smawit u paċi fl-għant l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadurawk, nadugġieħ. Rodulek ħajra glorja kbira tijak. Mulej Alla sultan tas sama. Alla missili tista kollox. Mulej ben wahdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qattab tagħna. Inti qed tfull l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis. Inti waħdek mulej. Inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santu fil-Glorja. Tas mill-li ġej. Amen. Il-qudiesa qegħdin nofruha għar-ruħ ta' Maurice u Rose Akulina. Nitolbu. U għalla l-ħins ta' kollox, il-qalb ta' ibnek mimlija b'kull virtu, jitaġġieħ kbir għalina bnedmin. Għamel li din il-qalb għajn ta' d-duni ta' s-sema, timlina b'kull grazzja. U li aħna nżommu dejjem u dimajnejna. Il-ġid kbir ta' mħabbit għalina b'ibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla. Li miegħek jgħixu saltan fl-imkien ma' l-Ispiritu Santu. Għal dejjem, ta' dejjem. Amen. Għare mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, minu dak li jeleb lid-dinja jekk mhux minn jemmen li Ġesu u li ben ta' Alla. Dan huwa dak li ġi bl-ilma u d-dem, Ġesu Kristu. Mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-dem. U l-Ispirtu u li jixed, għax l-Ispirtu u l-verità. Tlieta huma dawk li jiġdu. L-Ispirtu, l-ilma u d-dem. U tlieta jaqblu fix-xhieda tagħhom. Jekk aħna nilqgħu ix-xhieda tal-bnedmin, ix-xhieda ta' Alla hija aqwa. Din hija xhieda li Alla jagħti dwar ibnu. U min jemmen li l-iben ta' Alla għandu din ix-xhieda fih innifsu. Iżda min ma jemminx lil Alla ikun igiddeb lil Alla għax ma jkunx jilqa' x-xhieda li Alla jagħti dwar ibnu. U x-xhieda hija din. Li Alla tagħna l-ħajja ta' dejjem. U din il-ħajja tinsab f'ibnu. Min għandu l-iben għandu l-ħajja. Min ma għandux l-iben ta' Alla ma għandux il-ħajja.
dan ktibtu lilkom li temnu fl-isem tal-Iben ta' Alla biex kunu tafu li jintom għandkom il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar il-Alla tiegħek Sijon. U jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek. U jbierek ġewwa fik il-lulidek. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jqiegħed fis-slim it-trufijiet ta' artek. U lilek bl-aħjar qam xixebbek. U jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu. Bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jxandar kentu lil-Ġakob. Il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Israjl. Ma għamelek ma ebda poplu. Lil-ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Il-mulej. Bil-wifqa l-Evanġel. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Arim l-Evanġelu skon San Luqa. Gloria lilek mulej. Darba Ġesu kien qiegħed f'belt. U jkun hemm raġel marid sewwa bil-lebra. Kif ra li Ġesu mar u xteħed wiċċu fl-art quddiemu, jitolbu jgħidlu. Mulej, jekk trid. Tista' tfejjani. Ġesu mett idu fuq u messu qallu. Iva, irrid, kun infejjaq. U minnu fih il-lebra marritlu. Ġesu widbu qallu. Isli ma tgħid xejn lil ħadd. Iżda mur uru rieħek lil qassis. U għamel offerta l-fejqan tiegħek. Kif ordna Mosè biex hekk tagħtihom xhieda li inti fiqt. Il-fama tiegħu bdiet aktar tinxteret. U fulol kbar ta' nies kienu jmorru biex jisimgħuh u fejjaqhom il-mar tagħhom. Iżdu kien iffittex x'imkien imwarrab u jinġabar fit-tab. Il-kelma tal-mulej. Ir lila Kristo. Kristo. Rajna f'dan il-Vanġelu kif Ġesu ma jiddejjaqx. Jitfa' jdejjaq. Imiss dan il-bniedem marit mill-lebra.
u jaddilu dik il-qawwa, dik l-imħabba, dak il-fejqan. Għadna kemm iċċelebrajna flimkien il-festa tal-Miliet, l-Emmanuel, Alla mana, Alla li ma jiddejjax, sar bniedem bħalna, jidħol fl-istorja tal-ħajja tagħna, jidħol fid-djar tagħna, jidħol ġo l-istorja tat-taħwit li aħna xi kultant ikunu dħalna ġo fiha. U ma jiddejjax ipoġġi idejh biex iġib l-ordni, biex iġib il-fejqan, biex iġib il-ħelsien. Tħuti ma niddejqux nesqu lej Ġesu, għandna kemm dejna din is-sena. Nisqu dik il-konvinzjoni. Is-sitwazzjoni tagħna kif inhi mart, inkwiet, imma ftakru. L-iktar marda li tinteressa Ġesu għax jaf hija l-iktar marda irrieda. U għad-dnub. Dak id-dnub li jkun bil-mod il-mod qiegħed iħammeġ u qiegħed joqtol ir-ruħ li jista' jitfana fl-eternità għat-telfin. Mhux tab xejn Ġesu dak in-nar lil dan il-bniedem marid bil-lebra wall il-fieq għallu mhux. Uri ruħek lill-qassis. Iva. Għax il-qassis. Mhux speċjal il-qassis ta' żmienna. Għandu dik il-qawwa li Ġesu tagħh biex lilna l-koll ikun jista' jeħlisna minn dak il-mart kollu, il-mart tan-nubiet tagħna. Dak il-mart li jista' verament ifixka li weġġa u joqtol lir-ruħ tagħna. Ma kemm laqgħet nibda l-Vanġelu. Ġesu laxqa tiegħu. Jerġa' jinġabar fil-kwiet u jitlob. L-ewwel ġimgħa tax-xahar. Ġurnata ta' talb. Ġurnata fejn jiena naħseb fejn jiena sejjer. Fejn jiena sejjer wara mewti. Fejn jiena miexi, hekk kienx miexi verament fi triq tiegħu, għalhekk l-indiema tiegħi li naraf id-nubiet tiegħi jekk hemm bżonn immur inqer mhux speċjali id-nubiet mejta, irrid nersaq lejn is-saċerdot fejn hemmhekk niċċievi l-maħrfa. U ninġabar u naħseb. Kemm ħadd pjaċir meta kont qiegħed nisma' dal-għodu lid-direttur ta' Radio Marija, Fader Antwan. Jaqqaddes il-qudiesa fi 11 ta' fil-ħodu, kemm laqgħet il-ħsieb li jagħmel fuq il-qalb ta' Ġesu fuq Santa Margherita Marija Rakok u nixtieq hawnhekk noħu l-opportunità nerġa' nirrepetih. Santa Margherita, soru, għamlet żmien ukoll kienet majestra tan-novizzi. U kienet ġejja l-festa tagħha l-festa ta' Santa Margherita. Mhux qed ngħid ta' Santa Margherita Marija Rakok għax kienet għadha mhix qaddisa ovvjament. U in-novizzi għalula madre majestra tagħhom. X'tixtieq? X'tixtieq għall-festa tiegħek? U dik qalthom Mara nixtieq li nagħmel ġurnata, nagħmlu ġurnata kollha flimkien, hekk nitolbu, nagħmlu l-adorazzjoni verament hekk tkun ġurnata ta' talb. U naħseb xi waħda minn dawk il-novizzi marru jitkellmu wkoll mas-sorijiet. U s-sorijiet tistgħu timmaġinaw x'għamlu. Ħa tibda tivvinta din il-mad ħalluha u waslet tant il-madre u l-madre sejħet lil Margherita, Santa Margherita, qaltilha tivvinta li xejn, toqgħod taqla xejn, devozzjoni toqgħod taqla xejn. Ħalli l-affarijiet kif huma. U Santa Margherita, għalkemm verament ħasset għax taf Ġesu x'kien jixtieq li twassal lid-devozzjoni tal-qalb ta' Ġesu, ma kien għadu ma wasalx iż-żmien. U Ġesu stess kien qalilha kemm importanti
l-obbedienza. U bax jitrasa u għabdiet il-madru ma mleċċej. Kien għadu ma wasalx iż-żmien. Kemm importanti hu l-obbedienza. Kieku dak ir-raġel li fejjaq Ġesu ma bdiex. Min jaf x'kien jiġri. Kieku Santa Margherita ma bdiex. Tej kienet tkun verament l-Apostlu tal-qalb ta' Ġesu. U intu jiena. Qegħdin nobdu. Dik il-mistoqsija inwixbuha bil-mod kif qed ngħixu. Tal-momenti u lej Ġesu nixtieq intu lejk u wassallek it-talbiet tagħna. U lej għall-Knisja. Hu ħsieba. Għall-Papa, l-isfijiet, għas-saċerdoti. U rina dewwaqna r-responsabiltajiet li għandna. Biex inwaslu l-verità. Biex nagħlmu n-nies. Biex nresquhom lejk, Mulej Ġesu. Qed inresqulek il dawn kollha morta fl-isptarijiet tagħna, morda bil-COVID. Dawk li qegħdin flajtiju dawk kollha li huma jaħdmu f'dan il-qasam, it-tobba, l-infermiera, ix-xufiera. Mulej, għatihom l-għajnuna tiegħek. Qed inresqulek il dawk kollha li verament il-qalb ta' Ġesu jal-qalbhom. U l-ġurnata tal-lum tant qegħdin joħduha b'ċertu responsabilità. Qed inresqulek Mulej Ġesu il dawk kollha li twixklu, li qataw qalbhom li jeddajfu fil-fidi. Mulej Ġesu nqeda kull ċirkostanza biex ressaqhom lejk. U mod speċjali qed nitlob għalikom. Intom li qegħdin tisimgħuna. Biex dal momenti intom terġgħu tesperjenzaw dak il-koraġġ, dik il-qawwa, dik il-mħabba li għatina Ġesu. Risquhomlok f'idejk, Marija dawn it-talbiet. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U f'dal momenti, waqt li nqumu bil-wieqfa, nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kullu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu bejn waħdiniet Alla. Imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawla. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina d-nedmin u għall-fidwa tagħna. U għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu Marija Verġnu sar bniedem. Salbu ħalina bata tat-Ponzju Pilatu
ميتو دفنوه وفي تلت يوم قامن بلوز كنت القطبة مقدسة وتلسم قيت فوق لمين تلمسير واندو يجي يجي بالجلوريا بيش يعمل خاق من هايين الميتين وصلتنا تيو ما يكلش تمام وفي الاسبيرتو السانتو مليليات الهاية بجي من المسير ومن اللبن ما يوجه في المكين ما المسير وما اللبن واللي تكلم فهم البروفيتي وفي كنيسة واحدة قديسة كاتوليكا ابوستوليكا نسأل ممدية واحدة المغفرة تدنوبيت ومنويت خاية أزمن لجي أمين سكوزاوني وفي دال مومنتي نادو all'offertore. Una rau e sacrificio da sali dal momento frutta lì nel cor bis fu ec ti hu tolta culium molei fidec i nati hai ti lide molei fidec dal hop sulimbit mulei fidek aun irredati dall'artan aun in mulei aun in برکین تو مولی علت الهای این کلو اش فی تیو بیتک تایتنا الخوب سلیدین نفرولک فروتالان تو شول البنیدم لی منو سرالین الخوب ستالهای بیرک الله الدیم این برکین تو مولی علت الهای این کلو اش فی تیو بیتک تایتنا لین بیت لیدین نفرولک فروتا دیلی و شول البنیدم لی منو سرالینا شوب در روح بیرک الله الدیم ال آن مولی الله تعالی اوم لونیت ما اوتیمک وامه کنیش با دست سکریفیچ و سیلی نفرولک ندف نمی مزمیت و دنبتی های نخیلی Consegno la mia vita insieme con il pane e questo vino, Signor ti do tutto ciò che sono, eccomi qui davanti a te. Tolbo huti sabiex dan il-sagrifiċċju ti ajutakom. Ikun joġu pillalla l-missir u li jista kollox. Mulej minn idejk, sagrifiċċju għat tifir u l-glorja ta' jismu. Għat iġi jittana u ta' knisja mqazza kolla tiegħek. Ħares mulej lej l-imħabba bl-qis tal-qalb ta' ibnek il-ħażiż. Biex il-sagrifiċċju li sejrin nofrulek ikun joġbok u jpattilek għaltijietna. بكريستو سيدنا المولي معكم نرفع قلوبنا لفوق نرفع قلوبنا للمولي نزوهاي المولي الله تعالى سوا وشيرا سوا وشيرا تسي مولي مصر قديس الله تديهم لتستا كلش تايبو تجيتا سالباتسيوني تانا لديهم وكلهم كينو يردو لك خير بكريستو سيدنا ومتى انترفى فوق الصليب بمحبة تلاجب تليلو نفسو علينا من جنبه من فوق شر الدم وولما وخالجو الساكرامنتي تالكنيسيا مش البنت من كلا ينجب دولين القلب مفتوحة تسالفاتو وكلهم فرحانة يملو للما من ليون تسالفاتسيوني عليك ma l-qaddisin u l-anġli kolla. Ma Santa Margherita,
infaħruk u ntennulek blajeta. Qaddis, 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 Muri Alla tal-iżeġli, ismawit u l-għatlim lija bil-glorja tijak, u sanna fl-għoli ta' smawit. Mbirek minn ġej fissem il-mulej, u sanna fl-għoli ta' smawit. Ġesu maħbub. Ejja. Ejja u saltan fuq il-Knisja tijak. Qaddis tassew int mulej. Inti l-għajna. Ta' kullu tisija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti. Bil-barka tal-Ispejtu tijak. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex ma rajħi bagħti. Għal-ħobs. Rati l-ħajr. Qasam. Tali disċipli tiegħu qal. Ħudu. U kulu l-kol minn dan. X'dan huwa ġismi. Jiena tali. Ekku kol wara l-ikla, xal-kalġi. Reġa rat il-ħajr. Tali disċipli tiegħu qal. Ħudu. U xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi. Tal-patti ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li xxerri talikom huwa l-ħafna. Għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan. Tifkira tiegħi. Sir tiegħi qiegħed noffrilek. Id-demm iżgħar prezzjuż tal-Iben Divin tiegħek. Flimkien mal-Qudiss kollha. Sejjer isir illum fid-dinja kollha. Konverzjoni. Tal-meta imbagħad. U għal-bżonijiet tagħna, speċjali dawk li qed jieħdu sehem fil-Qudiss. Għandi l-ħaġġ għall-Alleluja ta' dinja kollha. Ħalli l-ebda tinxtara ta' xejn. Dan il-misteru tal-fidi tagħna. Ħabru mew tiegħek mulej. Biex għandu bil-ferq għamlu tiegħek. Stennewk sama tiġi fil-glorja. U għalhekk aħnom nagħmlu dam tifkira tal-mewt u qamim ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi ta' salvazzjoni. Nrodulek ħajta li joġbuk til-qanaw u tiemek biex naħduk.
ċi kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed. Li jiena li naħdu sehem il-ġisem u t-tem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton, saċerdoti kollha. L-abda distinzjoni ta' xejn. Ministri kollha tiegħek. Li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u sabuk b'Ġesu Kristu. Ebnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek għandha missieri tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħ u glorja. Għal dejjem, ta' dejjem. Amen. U flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess. It-talba tal-missierna. Missierna li jinti fis-smawiet. Jitqates ismek. Tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Afrinna nnubietna. Bħal ma nafru minnu ħati għalina. Għaddaħanix fi tiġrib, stehlisna minn tani. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull tani. Għatina fi tjieba u nina tijak il-paċi fi żmienna. Biex nkunu ħilsa dejjem it-tnub. Imħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw. Ilenu u l-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Xtiegħek is-saltna qawwa u glorja għal dejjem. U lej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Ħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. Tħarris lej tnobetna. Iżdaħarris lej il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu lata li inti trid fiha li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Il-qawwos u l-paċi. Ħallu l-paċi ta' Ġesu verament idħol f'qalbna. U għatuha lill-oħrajn. Il-ġisem flimkien mat-dejjem ta' Sidna Ġesu Kristu. Jkun iswew nesed qarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf tal-la. Neħidnu bit ta' dinja, ħenna lina. Ħaruf tal-let neħidnu bit ta' dinja, ħenna lina. Ħaruf tal-let neħidnu bit ta' dinja, għatina l-paċi. U lej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tijak. Ma tkunx ta' kundanna lija. Iżda feħnina tijak, tkun għalija l-ħassin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu Ġesu. Danu l-ħaruf tal-la. Danu għadak li neħidnu bit ta' dinja. Ħini aħna mistiedna għal di li kla' tisa. Mulej ma jistolix li titħol ta' tisa' għaftijek. Iżdejt kelma wahda u ruħi tkun il-fejqa. Ejjom naħtfu di l-opportunità li jiena l-kol qegħdin għandu sehem fil-qudiesa. Fl-ewwel ġimgħa tax-xahar ta' din is-sena. Ejjew verament niftħu qalbna. Ejjew nirruh nagħtu imħabbitna. U intom il-koll li qegħdin issegwu fil-qudiesa. Għamel it-qarbina tax-xewqa. Mela b'ħafna mħabba. Niftaħ qalbek għal Ġesu. Ejlu li mingħajr. Maħna xejn. Il-ġisem ta' Kristu. Amen.
battisni, ci sembra Cristo salvani, temta Cristo usini, il matal costata Cristo arseni, passione ta Cristo sabbani, o Gesù hanini smani, il piaghi ti agabini, saline ad neferet mennek, il lado hasin harisni, usia ta meo te seiani, ce vadane che l'ani, Shmalanjlu adisin tiak, mufarek, aldeyem tadeyem. Amen. Cedu consagrazione tana le Maria. Iena mit ne pnete min jedet fidei che om immacolata. Due dita al mamo tia tiai. Ina nish fatel satana. Decidele nem shuare Gesù Cristo ktame eri penaben. Maria. Iena natik albe. Jekk jewx bok qabbada bin-nar tal-imħabba Ġesu. Għamilha dejjem iktar attenta għaliex billi għandu għall-imħabba u għall-irwieħ. Żomm il-qalb tiegħek fil-qalb safja tiegħek. Biex bekk inkun nista' nħobb il-Ġesu lill-oħrajn bl-imħabba perfetta tiegħek. Marija, jiena nafta kompletament lili nifsi lilek. Ġismi, ruħi, ġid tiegħek kemm inti erjuri f'ikoll esterjuri, anke l-valur tal-ġid tal-azzjonijiet tajba tiegħek. Jekk jogħġbok. Għameli jiena b'dak li jindak li għandi. Inkun dejjem nogħġbok. Ħallini nkun fil-qalb immakulata mimli aħni nagħtihek strument f'idejk biex nkun nista' nagħti l-akbar glorja l-Alla. Jekk naqa', ħudni nawrajn Ġesu. Aħsinni fid-demm u l-ilma li joħolġu mill-kustat ta' Ġesu. Ejni biex qatt ma naqta' qalbi mill-lajn tal-ħnina u l-imħabba tiegħu. Flimkien miegħek omm immakulata. Mitli dejjem ta' mir-rida tal jiena naqgħod miegħek fil-konsagrazzjoni perfetta ta' Ġesu kif offri n-nifsu fl-Ispiritu lill-Alla l-Missier għall-ħajja tad-dinja. Amen. San Mikel Arkanġlu, tħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen nassis tax-xitan, irażdu għandna tombuk. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa tagħha fil-qiegħ tal-infern lix-xitan. U l-ispirti jżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Għamil mulej li sagrament tal-imħabba tiegħek. Eħeġġiġna b'imħabba qattisa. Ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek. U nitalmu naraw li lu futna u li jgħixu s-saltan. Għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Ba' xogħol rasna. Il-ċifu l-barka tagħna. U jberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Amen. Morru għeċu fil-baċi ta' Kristu. Roddu ħajr il-na. Imma ti t-il-qux, ti t-il-qu għal-ftit neġaw narakom fit-minja u nofs, illum sejrin jitkelmu fuq. Il-mamu tija. Fit-minja u nofs il-programmu. Ġesu, jiena nafta fik. Kunum berkin, neġaw narakom.